L-sponsor tal-Malta Premier League li ġab Joseph Muscat għat 3 snin li ġejjin 360 Sports huwa mill-Azerbajġan għalkemm jidher li din il-kumpanija da ma teżistix. Gazzetta Sunday Times of Malta rrapportat li l-sponsor li ġab Muscat deskritt bħala l-akbar sponsor ta' kull żmien fl-istorja tal-futbol Malti teknikament għadu ma jeżistix. Kumpanija 360 Sports li sida huwa l-Ażeri Nassib Pirijev, negozjant kbir fil-industrija taż-żejt u l-gass, sissa għadha mhux irreġistrata fil-Malta Business Registry, għandha ftit li xejn preżenza online u m'għandha l-ebda profili fuq kwalunkwe medja soċjali. Kellim għal Pirijev konferma ma' Times li l-kumpanija għadha fil-proċessi li tinfetaħ dan minkejja illi l-kampjonat lokali jibda x-xahar id-dieħel. Iċ-Chairman tal-Malta Premier League Joseph Muscat kien deskritt bħala il-moħħ wara il-ftehim mal-sponsorship Ażeri fejn mistenni jippompja ma' 700,000 euro l-kampjonat Malti fuq medda ta' 3 snin. Il-kumpanija mistennija tiftaħ app li tinkorpora saħansitra fantasy football tal-kampjonat Malti li ma' app għadha lanqas ġiet imnedija mqar fuq sistema ta' bita inizjali. Dan kollu qed iġib xettiċiżmu kbir fost l-esponenti tal-futbol lokali b'sorsi qrib l-MFA li tkellmu mat-Times saħqu illi mhux komdi bil-fatt li Muscat introduċa kumpanija Ażera fil-futbol lokali meta wieħed jikkonsidra l-każ li qed iħabbat wiċċu miegħu fil-qorti l-ex-Prim Ministru. U ma saħqu illi anke huwa innoċenti u jekk dan l-sponsorship huwa legali u korrett, żgur illi mhux qed jagħmel reklam tajjeb għall-futbol Malti. Din mhux l-ewwel darba li Joseph Muscat rabat ismu l-politika lokali mal-Azerbajġan, bl-ewwel darba tkun meta laħaq ftehim mal-kumpanija tal-Istat is-Sokar biex iġib il-gass f'Malta. Intant f'kummenti li nataw lit-Times, il-Malta Premier League saħqet li saret due diligence qawwija fil-konfront ta' 360 Sports u li kollox huwa kjarifikat. Għalkemm mhux ċar kif sar dan il-proċess ta' due diligence meta l-kumpanija dan lanqas biss ġiet ifformulata.